Kollox jindika li wara li r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea, il-Parlament Ewropew se jkun iżgħar minn dak tal-lum. Dan kif il-Kumitat Parlamentari dwar il-Kostituzzjoni ivvota biex minn 751 deputat parlamentari li hemm illum dawn joqsu għal 705 fil-Leġiżlatura li jmiss li tibda fl-2019. Minkejja dawn it-tibdiliet, Malta se tibqa' żomm is-sitt siġġijiet li għandha bħalissa fil-Parlament Ewropew. Id-deċiżjoni li ttieħdet fil-Kumitat dwar il-Kostituzzjoni mhijiex waħda finali, għax issa mistennija tkun suġġett għal vot fis-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fis-Strasburgu fi frar biex imbagħad id-deċiżjoni finali tittieħed mill-Kunsill Ewropew. Madankollu dan il-pass u jħed importanti għax kollox jindika li l-gruppi politiċi kollha fil-Parlament Ewropew qed jaqblu ma' din is-sistema. Fl-istess laqgħa tal-Kumitat dwar il-Kostituzzjoni ittieħed vot dwar dawk magħrufa bħala transnational lists, sistema li qed tiġi mbuttata mill-President Franċiż Emmanuel Macron. Madankollu ma jidhirx li din is-sistema tista' tidħol fis-seħħ għall-elezzjonijiet tal-2019. Il-probabilità hi li l-elezzjonijiet f'Malta, kemm għall-membri tal-Parlament Ewropew kif ukoll għall-membri fil-Kunsilli Lokali, se ssir is-Sibt 25 ta' Mejju tal-2019.